Permezz ta' sħubija mal-privat matul is-sena d-dieħla l-Gvern se jkompli bil-proċess biex l-isptar Mater Dei jkollu binja ġdida l-outpatients li permezz tagħha jżid l-att ta' kliniċi fejn l-ispeċjalisti jaraw aktar pazjenti. Konxju mill-problema ta' parkeġġ fl-isptar, il-Gvern se jibda wkoll proċess biex jiżviluppa parkeġġ ġdid f'Mater Dei. Dan hu maħsub li jsir taħt l-art biex iservi għal ħtiġijiet tal-pazjenti, viżitaturi u staff tal-isptar. Dwar il-kura fil-komunità se jissokta l-investiment f'żewġ ċentri tas-saħħa ġodda f'Ħalkirkop u f'Raħal Ġdid li għandu jservi ta' ċentru reġjonali. Ix-xogħol fuq iċ-ċentru ta' Ħalkirkop se jibda matul dan ix-xahar waqt li diġà għaddej pass maġġel il-proċess inizjali tal-proġett ta' Raħal Ġdid. Is-sena d-dieħla jissokta wkoll ix-xogħol fatt ta' polikliniċi fosthom dik tal-Gżira li kienet ħallit fi stat ħażin. Matul is-sena d-dieħla se jiġi estis ukoll il-programm tal-istikek tat-zokkor u tal-insulina waqt li se jiġi aġġornat ukoll it-trattament tal-HIV. Il-budget jaħseb ukoll fiċ-xkejknin b'tilqima ġdida li se tiddaħħal fil-Programm Nazzjonali tat-Tilqim biex jonqsu l-infezzjonijiet fit-tfal taħt il-5 snin fosthom il-meningite u infezzjonijiet fid-demm. F'dan l-ewwel budget ta' din il-leġislatura, il-Gvern skont kif inwiegħed fil-programm elettorali tiegħu se jwessa' u jestendi wkoll is-servizz tal-IVF biex aktar persuni jsiru ġenituri. F'Għawdex ukoll mistennija qabż oħra l quddiem b'Lawċin se jkollhom l-akbar sptar li qatt kellhom bi 350 sodda. Fl-istess waqt se jinbena ċentru tas-saħħa primarja ġdid u ċentru ta' riċerka medika. Pari passu mal-qasam tas-saħħa, il-qasam sportiv ukoll se jara miljuni ta' euro f'investiment pubbliku fosthom f'shooting range ġdida li trid tkun lesta sas-sena d-dieħla biex tintuża l-kampjonat internazzjonali li se jospita pajjiżna. Mistennija tibda wkoll l-ewwel fażi għall-indoor pool fil-Kottoniera u tiġi asfaltata triq tal-imtaħleb li tintuża tlielaq tal-karozzi u trakka tal-ġiri tal-Marsa. Fl-istess waqt se jinbena kumpless sportiv ġdid fi-Skola Marija Assunta fil-Ħamrun u jkompli x-xogħol fuq il-bini ta' ground f'Witilajn flimkien ma' pixxina ġdida. Se titwaqqaf ukoll kummissjoni għall kummerċjalizzazzjoni tal-faċilitajiet sportivi bl-iskop li għaqdiet sportivi jiġu mejjuna jinvestu u jikkummerċjalizzaw il-faċilitajiet tagħhom. Dwar il-qasam kulturali, il-Gvern se jkompli jinvesti biex fost oħrajn jassigura li Valletta 2018 toħroġ b'lunuri u b'suċċess bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura.